Waħda reċenti back in 97. Issa mbagħad ngħidlek xi tnejn oħra tax li huma reali u li għandi x-xhieda tagħhom daw. Kont niġi Malta jien u dejjem nispiċċa norqod ġo studio jew hekk għax dejjem xi ħaġa. U ddeċidejt li nikri dal-flet ta' Sliema li kien litteralment ċuċata. Konna għaddam il-Maltin dak żmien, 150 lira Maltin. U dal-flet kien ħellu, kellu żewġ tetwieq kbar jagħtu għall-ġnien tal-konvent tas-Sorijiet, tiftħu Warjus. Żgħir, komdu, antik minn dok tas-Saqafoli. U vera kien ħellu. Kien hemm mara antika mbagħad irranġajt fuq għax nafin kont cozy fih niġi minn barra noqgħod hemm ta' Sliema ħdej l-istudio fejn konna nagħmlu productions u kien komdu. U kelli kelba jisimha Candy. Sorry. Candy kelba wara kienet. OJ kelb. Għax kienu għom Orange Juice. U għal OJ Simpson. Meta ħattu mija dak kelb, obviously. 5 ta' filgħodu. U jitla' fil-kamra tal-banju. Immur dew seħrek. Dar ritwal kull jum għatma kont familjari miegħu jien mhux darba għatnej ġifieri. Kien hemm xi ħaġa stramba bl-ilma, immensa, like minn dawk tal-films tal-biża'. Tiftaħ vit, kanen, għanna ċemperesit il-kera, ma nistax nifhem tax da vera għanna sistema għada antika bil-kanen imma għatma ġara dal-affarijiet, qed jgħidu. Darba waġi maġin, infetħet waħda, obba l-ilma kollimkien, tajli ma sakkarċ il-biba sew, imma għek ma sakkarċ il-biba sew, waġi maġin ma għadimx. Fimt? Imma tifdaqqa waħda, ilma kollimkien. U affari strambi fej jidħol l-ilma. U l-bozzozz. Il-bozzozz, di fenomeni kienet. U għetnajlek għandi x-xieda tal-affarijiet. Jekk qabbejt mara ħatta il-flet, ma kien iċwelk għammen. Tixa l-bozz tal-lamxejt, pa! Tixa l-bozza takċina, pa! Tattaraċ, taħin kollu, ekkin daħħal terza persuna ġoddar, they weren't welcome at all. Bdejt naħseb, kelli kopja ġew jordu għanni, konna għamilna lejl barra madoffi u xrobna xarba ta' rossi, il-kopja ġew jordu għandi, u di għamet, għabdita, Mark, għaw xaħġa għawġa, għanna t-lak xrob balla zambuka, għanna xma jkun għaw xaħġa, fimta t-tħossok ma tiflax, għat nibza nimxie, l-istess ekka l-preġa marjimba, u id-deċidejt, nibda ma riċerka fuqa, dibċa xol, għax dal-fenomenu, il-madwal, għat ma rajta jendi, ma għana l-ek ma rajta. U darba mort nixi minn ħanut daċir fuq, minn dana u kien jisu bħal convenience imma u kien hemm dar raġel. Inti toqgħod hemm fej toqgħod it-talija jaqgħu. Kif fejn kienet toqgħod it-talija jaqgħu. Għatlu fejn qalli il-flet taħdej lassa. Qalli qatt ma rajta, qatt ma diritlek. Daħqan ma dunjer, għallex kien hemm żewġ Ġermaniżi qablek darba ħarġu jiġru f'nofs ta' triq. Għastja? U ċajtek ta' kurjuż bi għadib ċaxxol. Mux ovvja. Għatlu xtaffu għad il-mara, għalli dik miskina kienu sabbu għamejta fil-banju. Għalli daka it-tfal taħħa kienu ġaraw darba fil-ġimma l-ħad, un-bat imorru d-dis, u dana. Di, apparentament, wara ġurnata ma' tfal, għanda jo ħarġet maħħom, marret id-dar u marret nħazel, zelqet ħabtet rasa u mietet fil-banju. U dam il-ġimma sa' kem skoprew, għax dak iżmien mhux bil-mobile, ċempel is-sib per eżempju, għak ma taqbadix forsi qiegħda l-qoddis, jew forsi marret it-tombla, jew forsi whatever. U l-ħadd imorru obviously biex jaraw it-tifer jew whatever. U sabuha kadavru avvanzat fi stat ta' kompożizzjoni qawwija ntejja mhux tafin. And yes, kien hemm il-grif tagħha mal biex taqbad dan, ma din literalment ħabtet rasa mal-vik li vera kien protruding
li ek tizluq tistaħbat rasek u da, u mietet. Tillalla Madonna, jen t-stak. Namma bċertu affarijiet bħal ġibt il-kappellan ta' Stella Maris, u ġi għamel rit emmek biex tistriħ fil-paċi u xnafin. U darba minnom għed nitkellem mittieqa ma' soru li kienet tmur taqra fil-bitħa. Għatta, sor, skużani, għattila, għajset lejjek, għatli nitolbu għarruħa. Għassja? Dan fettilli. Kalli, ħabiba tijaj l-mtex Ingilterra klarvojant, ġit ma' raġel taħħa, u ġibna zewġ teħbi poħra, u personu għara. U wara li kilna u xnafjen, ħanibdew din il-sejħa li din Sejons. il-mara. Eżatt. Ma natiġ il-pari li xaħat jilab maħħom dal-affarijiet. Onestament. Ġabet isu blandunek, daqsek kollox, xema xoxna, u din il-persona dik l-arfajant bdiet issejjaħ lil-din il-mara. Dalik wahdu dawa ġojnt. Nepejjeb. Sakemm di ix-xema li id-dawl kien żgħirek beda titla' u tinżel. Seta ġid birrieħ, ma inti fil-kċina ma kellix l-ebda draft li tella din il-fjamma il-fuq u l-isfel. U di sakemm qed tajt dal bniedem in-nejjiki li l-iktar waħed li beżam bad fiha biċ-ċaxxar. Għalli l-alla men kemmi tajba dil-ismu. Femna, kienem rabja fi-xema. Li xema minn fjamma titla ta' sek, tela tek. Għassja? Tittafa f'daqqa u daħna bajda. Taf meta tintafa xema tiġi daħna bajda. F'dik id-daħna bajda jider dal-ispettru. ċar kristall. Għassja? Minix nġennan da għandi xida li ma għakin ġibom jitkelmu jgħadu l-ek marka da zmin, fuck it, insija. Imma jider dal-ispettru. Jider definiti u ġest kien? Inti, din xe, u fej laqa ta' d-duħan, Għastja? fej laqa ta' d-duħan, ek kienem mit, deretit, ek kienem izzaq, deret zaq, ek kienem nofs għadduma u wicċa, der wicċa. Femt? Sissa għadu itikni dawn il-spikes, il-goosebumps. Mux bil-fors jew? Li bqajnek.